Għaddejjin l-aħħar tħejjiet biex pajjiżna jospita l-10 laqgħa tal-Medna nhar il-ġimgħa li ġej. Dwar dan One News kellem mal-kap tal-attivitajiet tal-Gvern Aron Zara li qal il-preparamenti bdew appena tħabbar li Malta se tospita dan is-summit. Il-preparamenti li telqu pratikament l-għada li ġie mħabbar li s-summit se jkun jsir f'pajjiżna issa jonqos l-aħħar ftit preparamenti. Preparamenti li jieħduk mill-aspetti loġistiċi kif jiġu organizzati it-tħejjiet kollha fil-pajjiż, it-toroq, anke wkoll is-sigurtà u minn hawnhekk irrid nirringrazzja lill-entitajiet kollha governattivi illi ħadmu għatih sabiex nhar il-ġimgħa li ġej is-summit jekk Alla jrid ikun ta' suċċess. Madwar il-pajjiż ittellaw il-bnadar bl-arma tal-Mednajn u tad-9 pajjiżi tal-Unjoni Ewropea involuti u tenna li għal dan is-summit se jkunu preżenti anke ġurnalisti internazzjonali li se jkunu qed jammontaw għal madwar 100. Ma rridux ninsew li summit bħal dan iġib numru ammont kbir ta' midja. Għaldaqstant min-naħa tagħna ħsibna li nipprovdu post ċentrali ġewwa spazju kreattiv fejn il-ġurnalisti mhux biss lokali ma wkoll internazzjonali se jkunu qegħdin jiġu u jikkaverjaw ġew pajjiżhom is-summit tan-nhar il-ġimgħa li ġej. Il-kap tal-attivitajiet tal-Gvern kellu dan l-appell biex in-nies jevitaw l-inħawi tal-Berġi ta' Kastilja u l-Imdina minħabba s-sigurtà. L-appell tiegħi biex nhar il-ġimgħa li ġej il-pubbliku Malti u Awċi jikkopera kemm jista' jkun mal-forzi tal-ordni li se jkollna fit-toroq wieħed jifhem li s-sigurtà nhar il-ġimgħa li ġej tkun waħda massima, allura huwa ferm importanti li fil-ħinijiet ġifieri mill-11 ta' filgħodu sa tard filgħaxija jevitaw it-toroq illi se jkun qed jieħu dan is-summit.